Insellmulkom natukom il-lejla it-tajba. Nilqgħu lil dawk illi qed jingħaqdu magħna għal din il-lezzjo divina fi żmien qaddis tar-Randan. Qed niċċelebraw bil-liturġija tal-Knisja l-ewwel ħadd fi żmien tar-Randan għas-sena C. L-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma se jmexxi kull nhar ta' Sibt flaxija mill-Knisja tar-Raj it-Tajjeb f'Taċċawla, il-Belt Viktorja Għawdex, ir-riflessjoni tal-lezzjo divina għall-liturġija ta' dawn il-ħdud tar-Randan. Għalhekk nistednukom biex ninaqdu mal-ġama preżenti fil-Knisja sabiex inkantaw flimkien l-ewwel innu ngħixu il-kelma. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, bit-taħriġ ta' kull sena matul ir-Randan imqaddes, għatina li nifhmu dejjem iżjed il-misteru ta' Kristu u li bħajja xierqa niksbu il-frott tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu minn l-Ispirtu Santu raġa' lura mill-Ġordan u l-Ispirtu ħadu fid-deżert. Hemm għal 40 jum Ġesu kien imġarrab mix-Xitan. Matul dawk il-jiem ma kiel xejn u mbagħad meta għaddew dawk il-jiem ħadu l-ġuħ. U x-Xitan qallu: jekk inti bin Alla, ejt lil din il-ġebla ssir ħobs. Wieġbu Ġesu:
hemm miktub il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix. Imbagħad ix-xitan ħadu fil-għoli u rih s-saltniet tad-dinja kollha f'daqqa. Qallu x-xitan: Natejk is-seta fuq dawn kollha, bil-glorja tagħhom ukoll, għax hija ngħatat lili u jien nagħtiha lil min irrejt. Jekk tinxtieq qudiemi tagħtini qima, kollha tiegħek tkun. Ġesu wieġbu qallu: hemm miktub lil mulej Alla tiegħek tadura u lilu biss taqdi. Imbagħad ix-xitan ħadu Ġerusalemm, qiegħdu fuq il-qaċċata tat-tempju u qallu: jekk inti bin Alla, inxteħet minn hawn għal isfel, għax hemm miktub lill-anġlu tiegħu jordnalhom biex jieħdu sibek sewwa u li fuq idejhom jerfgħuk ħalli ma taħbadx riġlek ma' xi ġebla. Wieġbu Ġesu u qallu: jingħad iġġarrabx lill-mulej Alla tiegħek. Imbagħad ix-xitan meta temm dan it-tiġrib kollu telaq meħdejh sa ma wasal il-waqt. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu. Naħseb li mistoqsija li rridu nagħmlu qabel ma nibdew nirriflettu ftit fuq dan il-Vanġelu il-lejla hija din.
Kif qiegħed isibni dan ir-randan? Fid-dlam ta' xi wied? Fil-pjanura? Jew fid-dawl u fil-ori tal-quċċata ta' xi muntanja? Kif inħossni bħalissa jien fil-mixja tiegħi tal-ħajja, fil-mixja tiegħi tal-fidi? Ħafna drabi aħna immorru bl-idea illi meta nkunu fid-dlam, meta nkunu fil-wied, Alla ma jkunx qiegħed hemm, Alla ma jkunx iridna hemm. U allura nippruvaw nagħmlu l-ħila kollha tagħna biex noħorġu mid-dlam u nippruvaw nsibu l-modi tagħna kif indawlu lil ħajjitna. Nippruvaw nsibu is-soluzzjonijiet tagħna, il-mediċina tagħna. Xi drabi kollha nirrikorru għal-mediċina veru propju biex ma nħossuniex fid-deżert. Imma interessanti għax jekk nirriflettu sew fuq il-Vanġelu tal-lum huwa l-Ispirtu li jieħu lil Ġesu fid-deżert. U l-kelma użata mill-Evanġelista Luqa bħal dik ta' Marku u Mattew qawwija ħafna. L-Ispirtu li jarmi lil Ġesu fid-deżert, li jitfa' lil Ġesu fid-deżert, mhux sempliċement jieħu. Jibbotta lil Ġesu fid-deżert. Għaliex għax din hija r-realtà jew parti mir-realtà l-kbira ta' kull wieħed u kull waħda minnha. Id-deżert. U kważi kważi jridu nibqgħu fid-deżert biex nagħmlu esperjenza vera ta' wliet Alla. Fil-fatt ix-xitan kull darba jipprova joħroġ lil Ġesu mid-deżert u jgħid jekk inti li bent Alla mhux suppost qiegħed hawn. Jekk inti li bent Alla suppost għandek xtiekol, għandek xtilbes, għandek ħafna affarijiet. Jekk inti li bent Alla suppost inti għandek il-poter. Jekk inti li bent Alla suppost li kulħadd jimxi warajk għax iġġennen lil kulħadd bl-emejjel tal-għaġeb tiegħek. Imma Ġesu jibqa' fid-deżert. Interessanti għax sakemm ma nkunux fid-deżert it-tentazzjonijiet ma nħossuhomx. Sakemm il-ħajja tagħna kollha kemm hi tentattiv biex nitbedu minn dak li aħna tassew, mid-dalma, min-nixfa, li kull wieħed u kull waħda minna ngħaddu minnhom fil-parti kbira ta' ħajjitna x'din hija r-realtà tal-umanità tal-bniedem. Il-bniedem huwa humus. Il-bniedem huwa parti mit-trab, parti mill-art. Il-bniedem magħmul mit-trab tal-art. Sakemm ma nibqgħux f'din ir-realtà u nitbedu minn din ir-realtà b'kull mod. U aktarx il-parti l-kbira ta' ħajjitna hija tentattiv biex naħarbu, biex ngħixu fil-ħarba, biex nikkompensaw għal din in-nixfa. Sakemm nibqgħu f'din l-attitudni ta' ħarba ma nistgħux nagħmlu esperjenza tas-sew ta' wliet il-Missier, ta' wliet Alla. U allura ir-randan, l-iskop tiegħu li nħallu li l-Ispirtu ta' Alla iżomna fid-deżert. Li nagħtu ċans lil Alla jagħtina li nagħmlu esperjenza tal-bżonn tagħna, tar-realtà tal-bniedem li hija dgħajfa, li hija limitata. U dan kollu jmur kontra kull tip ta' loġika, kontra kull tip ta' idea u taħsieb li ngħixu fih fid-dinja. Però interessanti għax dan kollu fih realtà sabiħa ħafna. Fejn id-dinja kollha tipprova titbiet mir-realtà tad-djufija. Fejn id-dinja kollha ma taċċettax li xi persuna jew xi persuni ikollhom id-diffikultajiet fil-problemi. Araw ħafna drabi x'jiġri u x'hekk meta niltaqgħu mal-mart. Araw x'jiġri meta nittrattaw mal-faqar. Araw x'jiġri meta tiġri xi ħaġa ħażina. Ħafna drabi il-persuni li jkunu vittma, il-persuni li għaddu minn dawn l-esperjenzi ta' limitu, jispiċċaw iħossuhom anki jekk ikunu mdawrin b'ħafna nies, imma jħossuhom differenti, jħossuhom li għandhom xi ħaġa nieqsa, li għandhom xi ħaġa ħażina. Waqt li d-dinja tirraġuna b'dan il-mod, Ġesu illum permezz ta' dan il-Vanġelu qiegħed jgħidilna illi Alla jħaddan il-limitu tal-bniedem, illi Alla jħaddan id-deżert tal-bniedem,
li għal Alla mhux problema li aħna jkollna limiti, li aħna nkunu diżorjentati. Li Alla jħaddan lil bniedem meta ma jafx fejn se jagħti rasu. Li Alla jħaddan lil bniedem meta jinsab daru mal-ħajt. Forsi dakinhar dak il-mument il-bniedem jagħti ċans lil Alla ikun tassew dak li hu, ikun tassew Alla. Propju f'dak il-mument. Waqt li aħna, kif jurina dan il-Vanġelu stess, fil-ħajja tagħna nippruvaw nagħmlu l-ħila kollha tagħna biex noħorġu minn din ir-realtà tal-limitu, minn din ir-realtà tad-djufija li aħna inġarbu f'ħajjitna. U allura mhux ta' bxejn illi meta Ġesu jagħmel l-esperjenza tal-Magħmudija u salluqa jgħidilna u imtela u niżel fih l-Ispirtu ta' Alla, niżel fih l-Ispirtu Santu fil-Ġordan. Dritt wara dan l-istess Spirtu jitfgħu fid-deżert, jarmih fid-deżert. L-Ispirtu ta' Alla illi meta jiltaqa' mar-realtà, mal-loġika, mal-mod ta' kif jaġixxu l-bnedmin, mal-loġika ta' din id-dinja, l-Ispirtu ta' Alla jitfa' lill-bniedem mimli bih fin-nixfa, fid-deżert. Ekku forsi għalhekk allura illi kultant jew ħafna drabi aħna ma nħossuhomx it-tentazzjonijiet li jħoss Ġesu. Għaliex għax tant inħadmuhom, tant ngħixuhom, tant infittxu li nimlew il-vojt u allura nitbedu mir-realtà tagħna ta' wliet il-missier illi ma nibqgħux inħossuhom bħala problema, ma nibqgħux inħossu bħala problema illi ħajjitna kollha kemm hi, kważi 24 siegħa kuljum, tispiċċa orjentata għal ħobsna ta' kuljum. U mhux tal-lum biss imma tada u ta' pitada, u mhux tagħna biss imma ta' tfal u ta' tfal ta' tfal tagħna wkoll. Ma tibqax problema. Għaliex? Għax neħduha bħala ċertezza, bħala konvinzjoni, hekk kulħadd jagħmel biex jaħrab mill-vojt, biex naħarbu mill-vojt tad-deżert li jinsab fil-qalb tagħna. U l-istess it-tentazzjonijiet l-oħra, issa narawhom waħda wara l-oħra. Allura l-ewwel lezzjoni li rridu nieħdu minn dan il-Vanġelu hi li nitolbu lil mulej, nitolbu l-Ispirtu ta' Alla li qiegħed f'kull wieħed u f'kull waħda minna biex jagħtina il-paċenzja, jagħtina l-kapaċità li noqogħdu fid-deżert. Li niltaqgħu mal-vojt tagħna u għalhekk is-sawm, għalhekk il-ħin ta' talb, il-ħin mal-kelma t'Alla, propju għalhekk biex nidħlu iktar fid-deżert tal-qalb tagħna. U għalhekk il-Knisja tistedinna biex nagħtu minn dak li hu tagħna. Jekk jista' jkun mhux miżejjed minn dak li hu tagħna. Propju biex ma nħallux lanqas l-oġġetti, lanqas il-persuni, lanqas l-istess Alla kultant, l-istess Alla ibedna minn din ir-realtà li aħna deżert, minn din ir-realtà tad-djufija tagħna, tal-vojt tagħna. U hemmhekk Ġesu jagħmel 40 jum imġarrab mix-xitan. Kif nafu l-kol kemm aħna l-40 jum li Ġesu jagħmel imġarrab mix-xitan ifissru mhux biss l-40 ġurnata, l-40 ġurnata tar-Randan. Imma n-numru 40 fl-Iskrittura ifisser epoka, ifisser żmien. Fil-fatt 40 jum dam id-dilluvju biex jippurifika l-art. 40 jum żmien ta' purifikazzjoni, 40 sena idum il-poplu ta' Iżrael miexi fid-deżert. 40 jum idum Mosè fuq il-muntanja Sinaj biex jirċievi jiddon ir-rigal tal-kelma ta' Alla. U 40 jum jagħmel Ġona jipritka f'Ninwe. 40 jum oħra u Ninwe tkun meqruda. Il-numru 40 ifisser żmien, epoka. Fil-fatt fl-ittra lil Lut meta titkellem dwar Mosè, taqsam il-ħajja ta' Mosè fi 3 perjodi ta' 40 sena, 40, 40 u 40 sena. Mhux għax Mosè għex 120 sena, imma propju biex turi illi n-numru 40 ifisser epoka, żmien. Allura meta ngħidu li Ġesu ġie mġarrab għal 40 jum, salluqa kull ma jagħmel, jiġbor l-epoka, jiġbor iż-żmien tal-ħajja kollha ta' Ġesu.
U fit-tlet paraboli, fit-tlet deskrizzjonijiet ta' tlet tentazzjonijiet differenti, jiddeskrivi t-tipi ta' tentazzjoni li ġarrab Ġesu f'ħajtu. Tgħidu li anki Ġesu kien it-tentativa, litra lil Lut tgħidilna li Ġesu kien it-tentat f'kollox. Kien bħalna f'kollox. Imma ma waqax fid-dnub, barra mid-dnub. Ekku dan kollu jurina li t-tentazzjoni tagħmel parti mill-esperjenza tal-ħajja tal-bniedem, tagħmel parti mill-esperjenza tal-ħajja tan-nisrani. L-ewwel tentazzjoni, almenu kif deskritta mill-Vanġelu ta' San Luqa. Matul dawk il-jiem ma kiel xejn u imbagħad meta ddew dawk il-jiem ħadu l-ġuħ. U x-xitan qallu jekk inti bin Alla għid lil din il-ġebla ssir ħobs. Wieġbu Ġesu, hemm miktub il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix. M'għandniex dritt aħna ngħidu jew nfittxu il-ħobsna ta' kuljum. M'għandniex dritt ingergru meta nkunu bil-ġuħ u żgur li għandna. M'għandniex dritt infittxu illi inserħu rasna li se jkollna x'niklu llum, għada u forsi anki pitada, mela le. Fejn id-diffikultà, fejn il-problema? Meta aħna nippruvaw saħansitra ninqdew bil-ġuħ biex nattu, biex nikkompensaw għad-deżert u għan-nixfa tagħna. Meta jiġri dan? Meta nagħmlu mill-ħobs l-iskop aħħari l-uniku skop tal-ħajja tagħna. Meta nagħmlu mill-ġid, meta nagħmlu mix-xogħol li wassalna għal-qliħ tal-flus, l-unika ħaġa importanti f'ħajjitna. U interessanti, għax meta jiġrilna hekk ma nibqgħux liberi, ma nibqgħux ħielsa, imma nsiru skjavi, insiru rsiera. Kif il-poplu ta' Iżrael fid-deżert, ir-Randani fakkarna f'din il-mixja li għamel il-poplu fid-deżert, li hija simbolu fil-qosor tal-mixja ta' kull wieħed u kull waħda minna fid-deżert tal-ħajja. Kif il-poplu fid-deżert fittex li jimla zaqqu, li jimla qalbu, li jimla l-insikurezzi li kien għaddej minnhom, il-biżat li kien għaddej minnhom. Billi jkun ċert mill-ikel, jkun ċert mill-ilma. Ekk ukoll ħafna drabi jiġrilna aħna. Min għalina li billi nserħu rasna bil-flus, billi nserħu rasna bil-ġid, allura se jkollna ċertezza u paċi fil-qalb. U x'jiġri? Nidħlu fl-illużjoni li d-deżert li l-vojt ta' qalbna inkunu fgajnieh, inkunu għalaqnieh, inkunu sodisfajnieh. Imma mbagħad tiġri xi ħaġa u niskopru li din mhix il-verità. Mhux tal-li hekk, tal-li iktar ma jien inpoġġi l-ħobs tiegħi ta' kuljum bħala l-iskop aħħari jew forsi l-iskop uniku ta' ħajti, u ħafna drabi nispiċċa biex inpoġġih ukoll l-iskop tan-nies li jgħixu miegħi, ta' wliedi pereżempju. L-istink kollu, l-isforz kollu li juriedi jagħmlu biex jistudjaw, ħafna drabi mhux tant biex isiru jafu, mhux tant biex jikbru fl-arfien, mhux tant biex jikbru bħala persuni, imma fuq kollox biex iserħu rashom minn ġob li jekk jista' jkun ma jbatux, forsi jekk jista' jkun lanqas jaħdmu u jaqlaw il-flus u jkollhom il-flus. U meta l-flus isiru l-iskop tal-ħajja, meta s-sodisfazzjon tal-bżonnijiet l-iktar elementari bħalmu l-ikel l-irqat isiru l-unika enerġija li tmexxina f'ħajjitna, aħna nsiru skjavi. Waraw x'jiġri, ma jibqax ħin għal xulxejn. Ma jibqax ħin mhux biss għal xulxejn, laqas għalina nfusna. Aħseb wara kemm jibqalna ħin għal Alla. Aħseb wara kemm nirrikonoxxu kemm narfu li aħna uliet liberi, ħielsa, maħbuba. U allura meta l-Vanġelu, meta Ġesu jistedinna biex nibqgħu fid-deżert tagħna, nibqgħu narfu li aħna l-ewwel qabel kollox uliet il-missier, uliet Alla. Interessanti għax ix-xitan kull darba li Ġesu jgħidlu jekk inti bin Alla. Għaliex? Għax ix-xitan x'qiegħed jipprova jagħmel? Qiegħed jipprova jgħawweġ, qiegħed jipprova iċajpar l-idea vera ta' xiġifieri tkun iben ta' Alla. L-iben ta' Alla u dak li jserraħ rasu kif jgħidilna fil-Vanġelu ta' San Mattew u San Luqa, jserraħ rasu mill-providenza tal-missier. Ma jfissirx li jaqa' fil-qas għax lanqas dak ma jkun l-iben ta' Alla.
Imma li ben ta' Alla u dak li iva jaħdem u jistinka biex ikollu x'jiekol. Imma jaf li l-iktar ħaġa importanti hi lejxien bħala persuni, bħala aħwa familja, bħala wlied il-missier. Għalhekk Ġesu fil-Vanġelu jgħid min ifittex l-ewwel il-familja ta' Alla, s-saltna ta' Alla. Min ifittex l-ewwel il-Vanġelu, min ifittex l-ewwel lil Ġesu, kollox jingħatalu bħala żieda. Kollox jingħatalu, anki li jkollok x'tiekol, anki li jkollok x'tilbes. Il-vrus sbieħ tal-Vanġeli dwar il-providenza. Ħarsu lejn il-ġilji tar-raba, ħarsu lejn l-asafar, kif jikbru, kif jgħixu, mingħajr ma jaħdmu, mingħajr ma jkissru rashom, biżżejjed għal-jum it-taħbit tal-ġurnata. It-tieni tentazzjoni, imbagħad ix-xitan jieħu lil Ġesu filgħoli u rieħ is-saltniet tad-dinja kollha f'daqqa. Qallu x-xitan, natik is-seta fuq dawn kollha bil-glorja tagħhom ukoll, għax hija ngħatat lili u jien nagħtiha lil min irrid. Jekk tinxteħed qudiemi tagħtini qima, kollha tiegħek tkun. Ġesu wieġbu u qallu hemm miktub lil mulej Alla tiegħek tadura u lilu biss taqdi. X'inhi t-tieni tentazzjoni? Il hija wkoll tentattiv f'mod ta' kif aħna noħorġu mid-deżert tagħna. Hija x-xewqa. Jew aħjar kultant il-kilba li hemm fil-qalb tagħna li nikkontrollaw kull tip ta' sitwazzjoni biex ma ngħidx nikkontrollaw kull tip ta' persuna. Li nkunu in control, li nikkontrollaw. It-tentazzjoni tal-poter. Fi kliem ieħor interessanti. It-tentazzjoni li nieħdu post Alla. It-tentazzjoni li nikkontrollaw li mmexxu kollox aħna. Għalhekk Ġesu jirrispondi l-xitan li l-Alla tiegħek biss tadura u lilu biss taqdi. It-tentazzjoni li fil-ħajja tagħna ma jaħrabilna xejn. Araw ftit. Kultant kif nirrelataw ma' wliedna, pereżempju, jew ma' sitwazzjonijiet fuq ix-xogħol. Araw ftit, pereżempju, x'jiġri meta ninsab sitwazzjoni li jiena ma nkunx naf eżatt x'se jiġri, li min huma l-komponenti li jagħmluha din is-sitwazzjoni. Ma jkollix kontroll assolutament fuqha jew fuq il-persuni li jagħmlu parti minnha. Kif inħossuna? Kif inħossuna? Il-mulej qiegħed jistedinna matul dan ir-randan biex minflok nidħlu fl-illużjoni xi mbagħad aħna m'hawnx bħalna biex nilludu rwieħna mhux hekk. M'hawnx bħalna li mbagħad tiġi mument fil-ħajja tagħna li fimt x'ġara. Ijwa mena dik il-persuna hekk ħadd tagħmel, jew hekk qed jagħmel. Ijwa mena għalhekk qiegħed jagħmel hekk, għalhekk qed tagħmel hekk. U x'nagħmlu? Mekkaniżmu ta' diviża u x'hekk niddefendu lilna nfusna billi ngħidu ijwa issa fimna. Mena rġajna ħadna l-kontroll. Mena kollox qiegħed taħt dufrejna, kollox qiegħed taħt idejna. Nafu x'inhu jiġri. Hija illużjoni kbira. Għaliex għax imbagħad tiġri xi ħaġa u turina kemm aħna żbaljati. U x'jiġri? Nippruvaw nieħdu post Alla. U waraw ftejt x'enerġija kbira, xi tbatija li ma ejja nidħlu fija meta nkunu rridu nieħdu post Alla. Meta nkunu rridu nikkontrollaw kull sitwazzjoni. U sfortunatament jiġi żmien fil-ħajja ta' kull bniedem, mhux biss fil-ħajja ta' dawk li huma potenti li għandhom ħafna flus, mhux biss fil-ħajja ta' dawk li kapaċi verament il-ġebel jagħmlu ħobs għax jafu lil dak jew lil ieħor, jew għax għandhom il-modi tagħhom kif jikkorrompu. Mhux fil-ħajja ta' dawk biss. Mhux fil-ħajja ta' dawk li jibnu u tellgħu kemm iridu, mhux fil-ħajja ta' dawk li hekk il-planning authority m'għandha l-ebda seta' fuqhom, mhux il-ħajja ta' dawk biss. Mhux dawk biss kultant iħossuhom b'mod illużorju, b'mod immaġinarju, b'mod żbaljat fuq il-muntanja fuq il-quċċata. Imma tiġri lili u lilek, tiġri lilna wkoll fiċ-ċokon jew fil-kobor tagħna. Li kultant inkunu bl-illużjoni, b'din l-idea żbaljata illi aħna qegħdin fil-kontroll,
li aħna qegħdin nmexxu. Ma ninsewx pereżempju xi ġralu David meta immaġina li hu fil-kontroll. Għamel ċensiment fil-ktieb ta' Samwel u Alla jieħu għalih. Għaliex jieħu għalih Alla? Għax David dan iċ-ċensiment minn għalih se jkun jaf x'jippossedi, se jkun jaf x'jista' jagħmel, jippjana x'jista' jagħmel b'dak li jippossedi. F'dawk li huma nies, f'dak li hu ġejt, f'dawk li huma soldati għall-gwerra. U wara li jispiċċa ċ-ċensiment x'jiġri. Isseħħ pesta ġewwa Iżrael u dak iċ-ċensiment spiċċa biex ma baqax jott. Dak iċ-ċensiment spiċċa biex David għamlu għal xejn u David jinduna. Kemm il-darba tiġri din fil-ħajja tagħna. Li nippruvaw nikkontrollaw, nippruvaw inżommu kollox taħt idejna. Imma mbagħad nindunaw illi maħniex aħna fil-kontroll. Nindunaw li hemm bżonn li nċedu. Jew fi kliem ieħor nindunaw li hemm bżonn li nafdaw, li nitilqu, li nintelqu f'idejn Alla. Id-diffikultà tkun jekk aħna nsiburuna b'darna mal-ħajt tant li rridu nċedu imma m'għandniex fiduċja. M'għandniex fiduċja f'Alla, m'għandniex fiduċja f'mejn rridu nċedu. U hemmhekk bir-raġun ma nkunux tassew ulijiet. Ma ngħixux tassew bħala ulijiet il-missier. Hekk l-ulijiet aħna nafu u ma dawk li jafdaw ħafna fil-missier. Anki meta l-affarijiet ma jmorrux preċiż kif jixtieqhom huma. U hawnhekk nitlu għat-tielet tentazzjoni. Imbagħad ix-xitan ħadu Ġerusalemm qiegħdu fuq il-quċċata tat-Tempju u qalu jekk inti bin Alla inxteħet minn hawn nhar isfel. Għax hemm miktub li l-anġli tiegħu jordnalhom biex jieħdu ħsiebek sewwa u li fuq idejhom jerfgħuk ħalli ma taħbadx riġlek ma xi ġebla. Wieġeb Ġesu qallu jingħad iġġarrabx lil mulej Alla tiegħek. X'inhu l-qofol ta' din it-tentazzjoni? Il-qofol ta' din it-tentazzjoni huwa meta Alla jispiċċa għas-servizz tagħna. Meta aħna nidħlu f'relazzjoni miegħu biex ikun estensjoni ta' dak li ma nistgħux nagħmlu aħna. Għandna l-proverbi pereżempju preċiż bil-Malti u blawċi u xek, Alla ma jħallas bin-nar ta' Sibt. Hija idea u xek żbaljata, estensjoni propju tal-ħsieb tagħna. Jien ma nistax nilħqek mela issa nimmaġina li jilħqek Alla. It-tentazzjoni l-kbira li Alla jagħmel dak li rrid jien. Mhux biss meta niġu biex nitkellmu fuq id-dinja li ġejja fejn jidħol is-sens ta' ġustizzja biex Alla jkompli ġudika u jagħmel ħaq minn dawk li jien fid-dinja ma stajtx nagħmel ħaq minnhom, mhux biss b'dak il-mod. Imma anke f'affarijiet iktar relatati magħna. Fid-diffikultajiet li niltaqgħu magħhom, f'marda li tiġini, fi problema li qiegħed ngħix. Nippretendi li la jien ħabib ta' Alla issa Alla jrid jaqbes għalija. La jien imur il-Knisja mela Alla jrid jagħmel dak li rrid jien. Waqt li l-fidi tagħna totalment bil-maqlub, araw xi prova dejn, araw xi prova. Ħafna drabi aħna nippruvaw inġarbu lil Alla b'dan il-mod. Jekk inti qiegħed hemm trid tenni. Jekk ma tennix ifisser jew li m'intix qiegħed hemm, jew inkella li jien għamilt xi ħaġa ħażina. Huma konklużjoni totalment żbaljati li m'għandhomx jaqsmu mal-ħsieb mal-idea ta' min hu Alla, ta' kif inhu Alla. Meta jien għaddej minn mument tiebes, l-isfida, is-sejħa li jien għandi li ma' li jien nintelaq f'idejh. Mhux jien li nġarrab lilu, imma hu li jġarrab lili. Jew aħjar hu li jippruvani fil-fiduċja, fit-telqa, fil-filjolanza, kemm jien iben tas-sew tiegħu. Kemm jien wieħed mill-oħrajn, kemm jien wieħed mill-aħwa, kemm l-oħrajn inqishom bħala ħuti. Mhux jien inġarrab lilu, imma hu jġarrab lili. Araw li jekk aħna nirriflettu tas-sew dawn it-tentazzjonijiet li nġarbu l-kol kemm aħna fil-ħajja tagħna, jekk aħna ma ngħixux aljenati. Meta aħna nippruvaw ngħixu fid-deżert u ngħixu l-esperjenza ta' relazzjoni tagħna ma' Ġesu fil-kelma u fl-Ewkaristija.
Aħna nkunu tassew aħna. Il-bniedem ikun tassew bniedem. Il-bniedem jilħaq dak li hu tassew l-identità tiegħu, il-verità tiegħu. Interessanti għax jekk aħna nirriflettu ftit nindunaw li x-xitan ittenta lil Ġesu għallu għamel dan il-ġebel isir ħobs. Imma Ġesu mhux il-ġebel għamel ħobs, imma għamel lilu nnifsu ħobs. Għalli ma raġuni. Biex jurina li l-ħobs mhux xi ħaġa li tieħu għalik. Biex jurina li l-bniedem ikun iben ta' Alla, mhux daqskemm ifittex għalih is-sodisfazzjon fil-ħajja, imma daqskemm jipprova jagħmel ħadd ieħor kuntent. Interessanti għax Ġesu meta x-xitan jagħtih bħala rigal tal-adorazzjoni tiegħu, poter fuq id-dinja kollha u jgħidu kollox tiegħek. Ġesu jagħti mhux biss il-ħolqien kollu, Alla li joħloq permezz tal-kelma, kollox sar bih mingħajru ma sar xejn. Imma saħansitra jagħti lilu nnifsu. Mela mhux kontroll Ġesu fuq kull ma jeżisti fuq il-persuni, le, imma jitlaq lilu nnifsu biex ħadd ieħor jikkontrollah għax hekk kienet irida tal-missier. Interessanti li Ġesu mhux jipprova lill-missieru, mhux jgħidlu jekk inti qiegħed hemm trid tenni bil-fors. Imma propri fil-moment tal-prova, u Salluqa jgħidilna fl-aħħar tal-Vanġelu, jekk tiftakru, jgħidilna telaq minn ħdejh sa ma wasal il-waqt tas-salib. Propri fil-moment tal-prova, Ġesu, meta jgħidlu Alla tiegħi għaliex tlaqtni, fil-moment tal-prova jintelaq fil-missier. Missier, fidejk inner ruħi. Fl-iktar moment fejn Ġesu kellu bżonn, fl-iktar moment fejn Ġesu kien waħdu, fl-iktar moment ta' tbatija jibsa, fl-iktar moment fejn Ġesu kien fid-deżert waħxi tiegħu, f'dak il-moment jgħidu missier, fidejk nerħi ruħi. L-iben jiltaqa' tassew mal-missier fil-moment tal-jibes, fil-moment tal-bżonn. Ejjew nitolbu lil Mulej biex ma nħallux l-ispirtu li hemm fina joħroġna mid-deżert. Ejjew nitolbu lil Mulej biex bħalma l-ispirtu tafa' lil Ġesu fid-deżert lilna wkoll idaħħalna f'dan id-deżert ta' 40 ġurnata li laqana iwa ma' djufija tagħna, li laqana iwa ma' l-jibes tal-ħajja tagħna, li laqana iwa mal-problemi li għandna, mal-mart li għandna, mad-diffikultajiet fi relazzjoni, iwa, ilaqana ma' dan kollu. Imma fuq kollox ilaqana mal-missier, fuq kollox ilaqana mal-fatt li aħna wlied, fuq kollox ilaqana f'intimità mal-persuna ta' Ġesu li tilħaq il-quċċata l-milja tagħha fil-mewt, fit-telqa totali f'idejn il-missier u fil-qawmien. Għax il-missier kif jgħidilna San Pawl fit-Ttra lill-Filippin, lil dak li jintelaq, lil dak li ħalla kollox, lil dak li sar xejn, lil dak li sar saħansitra il-sir, qar minn il-sir, jollih. Il-Mulej jagħtina randan tajjeb. Bil-wieqfa
u flimkien niftakru li aħna uliet jekk inti li ben ta' Alla. Nduru lejn il-missier u bħala aħwa l-koll flimkien nitolbuh bit-talba bil-kant tal-missierna. Qabel ma nagħtikom il-barka nfakkarkom f'dak il-libret li qassamna mal-bulettin li ħejjina ġurnata b'ġurnata matul ir-Randan għall-miġja tal-Papa permezz ta' qari ta' silta kuljum mid-dokumenti tiegħu mill-kitbiet tiegħu dwar il-ħniena. Il-mulej magħkom. Iberikkom iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. B'dak l-innu tal-eloq illi permezz tiegħu intemmu din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla tal-Lezzjo Divina għall-ewwel ħadd tar-Randan fuq il-Vanġelu tat-Tentazzjonijiet ta' Ġesu illi qasam magħna l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma naslu wkoll fit-tmiem din ix-xandira tal-lejla.
Infakrukom illi bħallum ġimgħa fl-istess ħin fis-7 nkomplu bil-Lezzju Divina għat-tieni ħadd tar-Randan. Sattattant nixtiequlkom mixja qaddisa f'dan iż-żmien anke bi preparazzjoni għal miġja tal-Papa Franġisku bħal dan iż-żmien xahar fit-2 u 3 ta' April. Inselmulkom.